Il-Kortile Farmhouse fil-qalba ta' Malta imdawra b'kampanja Maltija għal-tranquillità toffrilek lok għal kull okkażjoni żewġ swali li jaqdu f'ħames tikmamar tipiċi bitħa kbira interna flimkien mal-ġnien kbir fuq barra. Il-Kortile Farmhouse hija ideali għal tiġijiet, engagements, parties u barbecues. Il-Kortile adattata wkoll għal seminars, workshops, exhibitions, executive parties, gala dinners u funzjonijiet oħra. Toffri wkoll spazju ta' parking għal aktar minn 80 karozza. Il-Kortile Farmhouse, il-ħolma romantika. Għal aktar tarif u informazzjoni, ċempel fuq 7931-4412. Il-Kortile Farmhouse, lok perfett għal kull okkażjoni.